Naħseb hija idea tajba ħafna li bħala strateġija ikun hemm dawn l-10 setturi li bħala setturi narawhom li huma promising ħafna, ġifieri huma upcoming ħafna, jistgħu jħallu ħafna valur miżjud u jkunu fil-pilastri ekonomiċi tal-qudiem. Ġifieri aħna naqblu ħafna mal-istrateġija. Dan huwa dak li qalet il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Aġus Mamo fejn insistiet li ħafna negozji laqgħu b'mod pożittiv il-proposti tal-Partit Nazzjonalista, partit li lest li jimbotta l-qudiem investiment bbażat fuq il-metaverse, servizzi ta' compliance u due diligence, manifattura avvanzata u speċjalizzata magħrufa wkoll bħala ir-robotika, it-3D printing, applikazzjonijiet tal-intelligenza artifiċjali, l-e-sports, il-produzzjoni ta' video games, l-industrija tal-sport fl-aspett mediku u turistiku, it-tisħiħ tal-enerġija permezz tal-optimization tal-użu tal-enerġija fil-kumpaniji u l-ħolqien ta' intraprizi soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs qalet li l-punti li semma l-Partit Nazzjonalista jimxu id-fit ma' numru ta' idejat li huma wkoll jipproponu biex pajjiżna jiżdied l-investiment u anki xogħol. Inti mhux biss li hija pass tajjeb ħafna diġà li inti tara li ma ħajkunu s-setturi l-ġodda, tara li huma dawn is-setturi ġodda li għandhom potenzjal, imma wkoll tabbina budget għal magħhom għax inti trid tikkrea inċentivi, trid tgħin lil negozji eżistenti biex huma wkoll jidħlu f'dawn is-setturi l-ġodda x'aħna fl-aħħar mill-aħħar rridu naraw li n-negozju Malti jkompli jiżviluppa, jkompli jkun iktar innovattiv u dan mhux dejjem faċli f'setturi ġodda li jagħmluh wieħedhom u tajjeb li jkun hemm din il-kuraġġ li l-inċentiva ovvjament minn hemmhekk jinħolqu l-impjiegi. Permezz tal-proposti tiegħu il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iħares li joħloq aktar setturi ġodda, jinħolqu aktar impjiegi u jiġu salvagwardjati u msaħħa ix-xogħlijiet eżistenti.